L-iskart huwa riżorsa u rridu li f'dan il-pajjiż noħolqu iktar għarfien dwar kemm dawk l-affarijiet li jistgħu jintużaw aktar minn darba għandhom valur. Fil-fatt wara s-suċċess li kellna bir-reuse center ta' ħalfar, qegħdin niftħu reuse center ieħor f'Għawdex u ser inkunu qegħdin niftħu żewġ reuse centers oħra f'Malta. Nafu kemm din l-inizjattiva intlaqat b'mod pożittiv. U nafu kemm hemm min qed jikkontribwixxi għaliex jemmen li affarijiet li jintużaw darba imma li għadhom tajbin kapaċi jkomplu jintużaw. Dan huwa l-mod kif ser inkunu qegħdin nindirizzaw ukoll l-maniġjar tal-iskart f'pajjiżna li għalkemm huwa sfida li flimkien mal-wasteserv u bl-inizjattivi differenti li qegħdin nagħmlu kapaċi nindirizzaw bis-serjetà. L-ewwel reuse center propri qed jinfetaħ hawnhekk ġewwa tal-Kus ix-Xewkija Għawdex fejn propju affarijiet li jistgħu jerġgħu jintużaw flok jintrimgħu il-pubbliku hemm ħeġġeġ li propju jiddepożitom propju hawnhekk ġewwa dan il-reuse center fejn imbagħad il-pubbliku ġenerali jkun jista' biex ngħidu hekk juża u jieħu mill-ġdid dawn l-oġġetti at a donation fejn din imbagħad l-istess donazzjoni tkun qed terġa' tintuża sabiex jitmexxa mhux biss daċ-ċentru iżda jkun hemm aktar proġetti li għandhom x'jaqsmu ma' reuse ma' recycling hawnhekk stess ġewwa gżira Għawdex u għal daqstant inkunu qegħdin nagħmlu użu aħjar mill-rizorsi tagħna mill-affarijiet tagħna li flok jintremew jerġgħu jingħataw użu mill-ġdid. Il-gvern għandhom miri kbar kemm għall-ġbir kif ukoll għall-użu mill-ġdid tal-iskart. Għalxiex? Għax nemmnu illi l-iskart jista' jagħti dak il-ġid ekonomiku illi fi ċirkostanzi li qegħdin nistgħu noħolqu niċeċ industrijali ekonomiċi ġodda għal pajjiżna biex inkomplu nikbru flimkien u l-fondi Ewropej se jkunu qegħdin propju jintużaw biex nilħu dawn il-miri. Aħna nħeġġu biex dawn iċ-ċentri jintużaw ħalli l-kol kemm aħna nkomplu noħolqu ekonomija ċirkolari f'pajjiżna. Wara l-ftuħ taċ-ċentru tar-reuse ġewwa ħalfar fejn finqas minn tliet xhur nexxielna npoġġu 1000 oġġett lura fl-ekonomija ċirkolari, issa llum qed niftħu ċ-ċentru ġewwa Għawdex u biħsiebna wkoll fil-ġimgħat li ġejjin niftħu żewġ ċentri oħra f'Malta, wieħed f'Imrieħel u wieħed f'Alluqa. L-iskop aħari huwa li kemm jista' jkun nagħtu ħajja ġdida lill-oġġetti li kienu ħajkunu skart għal xi ħadd ieħor billi ma narmuhomx fil-miżbla ma nġibuhom f'dawn id-drop-off points li għandna fiċ-ċentri kollha tal-iskart gof, dawn jiġu poġġuti għall-beħ għall-donazzjoni u wkoll aħna mbagħad hekk inkunu qed ngħinu l-ekonomija ċirkulari billi ntawlu l-ħajja ta' dawn il-prodotti.